L-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol qiegħda tassigura li ħajjet il-ħaddiema fuq kull post tax-xogħol ma jkunux esposti għal kimiċi li kkawżaw mard bħal kanċer, dan permezz ta' regolamenti li jispeċifikaw u jobbligaw lil dawk li jħaddmu biex kimiċi perikolużi jkollhom limitu filwaqt li nkorriġġihom jissostitwixxu dan l-istess materjal għal wieħed li ma jikkawżax daqstant ħsara. L-Awtorità spjegat li hemm regolamenti dwar livelli ta' trab li joħroġ minn materjali bħal tip partikolari tinjam u metalli. Saħqet li dawn primarjament joqtu l-qasam tal-manifattura li għandha x'taqsam mal-produzzjoni tal-amara fost oħrajn. Fl-intervista l-kap eżekuttiv tal-Awtorità Dr. Margawċi spjega aktar fid-dettall fuq hekk u saħaq ukoll fuq l-importanza ta' dawn ir-regolamenti ġodda li għandhom jiġu segwiti favur saħħet il-ħaddiema. Is-sena li għaddiet l-Awtorità ippubblikat emendi għal regolamenti dwar l-aġenti karsinoġeniċi, ġifieri dawk l-aġenti illi meta wieħed ikun espost mingħajr ma jittieħdu l-miżuri ta' kontroll li hemm bżonn jistgħu waslu għal marda serja bħalma hija l-kanser. Dawn ir-regolamenti jistabbilixxu livelli ta' espożizzjoni li jekk ma jinqabżux, allura wieħed ma jistennix li jkun hemm problemi. Dr. Gawċi spjega kif dawn ir-regolamenti ġew emendati tul dawn l-aħħar snin. Hemm diversi kimika li kif qegħdin ngħidu huma meqjusa bħala kimika karsinoġenika, ġifieri li għandha dik il-potenzjal li twassal għal kanser. Fosthom naraw il-benzin, fosthom insemmu dawn il-hardwood dust, għandek il-respiratory crystalline silica. Dawn ir-regolamenti joffru livell ta' protezzjoni għal-ħaddiema li qegħdin jiġu f'kuntatt ma' dawn it-tip ta' kimika. U għastqar li dan huwa proċess kontinwu li mhux ser jintemm fi żmien qrib bilha li jkompli jipproteġi lil ħaddiema fuq il-post tax-xogħol. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.